Fejn qatt immaġinajt li Id-Disinn mill-pinna tiegħek jista' jispiċċa fuq ajruplan tal-Linja Nazzjonali. Żewġ ajruplani ġodda mikrija mill-Air Malta, Romeo u Juliet, kienu suġġett tal-iktar kompetizzjoni riċenti tal-Linja Nazzjonali tal-Ajru fejn il-pubbliku kien imħeġġeġ iressaq l-idejat tiegħu u stess għad-disinn ta' dawn iż-żewġ ajruplani. Alison Asa, speċjalista fil-medja soċjali tal-Air Malta, spjegat li l-ajruplani li jingħataw lill-kumpaniji kienu bojot bil-logo tal-kumpanija biss u minn hemm ħasbu biex jinvolvu l-klijenti fid-diżinjar. B'kollox kienu sottomessi 69 disinn differenti. Der ħafna l-luzzu, tipiku Malti, speċjalment fejn tidħol lajn, il-kuluri ovvjament ukoll, il-baħar, il-kuluri ta' Malta bażikament, però ovvjament issa li bdejjem jibqa' l-iktar feature popolari li jirrappreżenta l-Malta. Ir-rebbieħ se jkun imħabbar mill-kumpanija nhar il-ħamis li ġej, skont li ritratti tela l-iktar likes fuq Facebook u skont il-ħsibijiet u l-opinjonijiet tal-istrateġisti tal-Air Malta stess. Bħalissa m'għandniex iċ-ċans li l-ajruplani jinżebaw kompletament kemm la fil-livery dik id-disinn li għandna bħalissa li huwa eżistenti u laqqas fil-dawn il-proposti għalfejn għax għandna skeda mimlija daqs bajda kemm għas-sajf u kemm għax-xitwa, però din il-kompetizzjoni isservi ta' spunt għal idejat innovattivi ta' kif nistgħu nżejnu l-żewġ ajruplani bojot tagħna. U nisperaw li iktar viċin ix-xitwa kif tispiċċa l-iskeda tas-sajf ikunu jistgħu jidħlu l-ajruplani jagħmlu żmien fuq l-art biex mhux jinżebgħu, probabbilment ikunu forma ta' decals ngħidulhom, jiġifieri qishom stickers. Apparti l-unur li tara idea tiegħek fuq ajruplan tal-Linja Nazzjonali ir-rebbieħ li se jitħabbar il-ħamis se jingħatu wkoll żewġ biljetti business class għal kwalunkwe destinazzjoni. Iżda jekk forsi ma ngħatajtx iċ-ċans din id-darba serraħ rasek. Bħalma kellna kompetizzjonijiet għad-disinjaturi fejn l-MCAS ħadet gost tixxerja il-postan eċċetera u design schools oħrajn, ħajkun hemm kompetizzjonijiet oħrajn għal talent ieħor differenti għal min ipinġi freehand, għal min bħalma għadna bloggers li bil-kitba jistgħu jipparteċipaw ukoll. Dan kollu nagħmluh biex inwasslu il-kelma tal-Air Malta, il-brand tal-Air Malta, il-barra minn pajjiżna kemm jista' jkun.